Il-lejla l-finali ta' 68 edizzjoni tal-Eurovision Song Contest 2024. It-taqtija bejn 25 finalist wara li s-sibt filgħodu il-kantant Olandiż Joost Klein ġie skwalifikat. Jidher li d-deċiżjoni ttieħdet wara li mara li hi membru tal-produzzjoni irrapportat allegat qatt ta' intimidazzjoni lill-Pulizija Żvediża. Fi stqarrija l-organizzaturi tal-Eurovision qalu li mhux floku li Klein jitħalla jibqa' jieħu sehem fil-festival waqt li għaddej proċess legali. Ix-xandar Olandiż sejjaħ l-iskwalifika ta' Klein bħala sproporzjonata. Qal li d-deċiżjoni xxukjatu u li se referi għaliha l quddiem. Minħabba dan l-iżvilupp il-finali tal-Eurovision sarula xi tibdiliet. Fi stqarrija separata l-European Broadcasting Union l-EBU ispjegat li l-finalisti se jżommu l-istess numri u anki posthom ta' x'ħin se jitilgħu fuq il-palk tal-Malmö Arena filwaqt li l-ħames post li kien tal-Olanda se jibqa' vojt. L-EBU żiedet tgħid li l-ġimgħa il-voti tal-ġurija reġgħu ngħaddew biex l-Olanda tibqa' bla punti. Appellat lill-pubbliku biex ma jivvutax għall-Olanda billi l-pajjiż lanqas mhu se jitħalla jieħu punti mill-pubbliku u l-EBU temmet tgħid li l-Olandiżi xorta jistgħu jivvutaw waqt il-finali u li l-voti tal-ġurija Olandiża se jibqgħu validi. Il-finalisti tal-konkors jinkludu 19 il-kantant li għaddew mis-semifinali kif ukoll l-Italja, Franza, Spanja, l-Ġermanja u r-Renju Unit li kull sena jiksbu post fil-finali awtomatikament u r-rebbieħa tas-sena l-oħra, l-Iżvezja.